Il-gazzetti ta' nhar il-Ħadd kienu mimlijin rabja lejn id-deputati Laburisti li nhar l-Erbgħa li għadda vvutaw kontra li ssir inkjesta pubblika brabta mal-mewt ta' John Paul Sofia. L-editorjal tal-Malta Independent kellem dwar kif id-deputati Laburisti bil-vot tagħhom qatlu lil Sofia tieni darba hekk kif huma qed ikomplu jinsistu li l-inkjesta maġisterjali hija biżżejjed. Dan imur kontra l-opinjoni Tom John Paul Isabel li qed tinsisti għal inkjesta pubblika għax bija din biss li tinvestiga iżjed aspetti u kollox ikun pubbliku. L-editur jgħid li iżjed kemm id-deputati Laburisti qed jipproteġu l-pożizzjoni tagħhom, iżjed qegħdin jidhru suspettużi dwar x'qegħdin jaħbu u lil min qed jipproteġu. Anke l-pubbliku ma jistax jifhem dwar għala l-gvern qed jinsisti daqshekk kontra inkjesta pubblika. Il-Malta Today u lillum ukoll tkellmu dwar il-vot li ttieħed nhar l-Erbgħa fejn stqarru li din id-deċiżjoni waslet għal rabja wkoll fl-Strangers Gallery fil-Parlament fejn kien hemm preżenti l-familja ta' John Paul. Meta ttieħdet id-deċiżjoni sabiex ma ssirx inkjesta pubblika, kien evidenti r-rabja li kellhom l-qraba ta' John Paul Sofia hekk kif ma setgħux jifhmu għala l-gvern u daqshekk kontra li ssir inkjesta pubblika. Rajtu? Mor il-qoddis! Seba xew li ma norqotin, seba xew. Politika soċjali Michael! Il-ġabbala ta' minni Michael ta' sigla! Id-deputati Laburista li vvutaw kontra inkjesta pubblika total ta' 40 huma wkoll ġenituri li probabbli jagħmlu minn kollox għat-tfal tagħhom iżda ma urawx farkat umanità meta huma vvutaw kontra li ssir ġustizzja għal iben xi ħadd ieħor. Isabel Bonnici qed tiġġieled biex permezz ta' inkjesta pubblika ma jerġax ikun hemm mowta oħra fuq il-post tax-xogħol u jekk imut xi ħadd issir ġustizzja mill-aktar fis possibbli. U skont artiklu ppubblikat fit-Times of Malta wara din id-deċiżjoni ħareġ li preżentazzjonijiet legali juraw li n-nies wara l-binja li qatlet lil John Paul Sofia kisru l-kundizzjonijiet tal-kera tagħhom hekk kif l-iżvilupp suppost lesta sa 18-il xahar wara li nħarġu l-permessi f'April tal-2020.